to say thank you, Lord. Hallelujah. Have come to lift up our hands. Nalloy day na flimkien. I have come to say thank you, Lord. I have come to lift up my hand. Hallelujah. I have come to say thank you, Lord. Let's see. Take all the praise. Who done Malay? Take all the praise. I have come to thank you, Lord. To say thank you, Lord. I have come to say thank you, Lord. Take all the praise. Take all the praise. I have come to say thank you, Lord. Take all the praise. You deserve. I have come to say thank you, Lord. Hallelujah. I have come to say thank you, Lord. Hallelujah. Waġbitkom, grazzi Mulej għal dak li għamel maħna din is-sena. Nistaw tpoġġu bil-qeda. Hallelujah. Qed tismawni? Ma rridkomx tarawni. Irridkom biss tismawni. Qegħdin tismawni. Pastorit fil-mobile. Pastorit fil-mobile għax ma nistax nippritka bil-mobile mix-xawl tiegħek. Kulħadd jitfi l-mobile totali fid-dlam. Itfuli, please. Timmaġinaw knisja fid-dlam? Minu d-dlam? U minu l-biża? Rridu nibqgħu fid-dlam? Ħanibdilkom bi-storja kif inħobb nibdilkom fid-dlam. Mela kien hemm familja. U din familja kienet familja moderna ħafna. Familja tipika fejn it-teknoloġija l-ħajja tal-lum
hija kollox. Il-missier kien moħħu biss fil-hi-fi, il-ġuvni del-familja kellhom żewġ titfal. Kien il-ħin kollu fuq il-computer, it-tifla tfajla il-ħin kollu fuq il-mobile, u l-om kienet ukoll it-teftef tibgħat it-texts lemmu law. Mela darba fost oħrajn, del-familja marila d-dawl u letteralment iżjed mill-li ġennu ma kienux jafu se jaqbdu jagħmlu. Aqqas biss kienu jafu jikkomunikaw bejnietom. Aqqas biss jarfu l-xulxejn. U t-tifla qalet and what do we do now? Ara pa, kif ħatamel biex iġġib id-dawl? Il-missier ma kellux idea. L-om ħarġet bl-idea li għamlu logħba. Għalt li bda jikteb xi ħaġa ta' parsi tekst fuq karta u jiena niktiblek lura u ndaħħalilek taħt il-bieb. Għalt la ma nista' nara xejn. Kif nista' nikteb? Ma nista' nikteb xejn. F'mument minnhom tistgħu timmaġina kemm ferħu. Meta wara ftit ta' sigħat tistgħu tixgħalu, ġihom id-dawl. U raġaw marru lura l-istess xogħol ta' soltu. U qalu, l-erwieħ, il-ħajja tista' tkompli. Il-ferħ li ħassew dak il-ħin kien tal-ġen u fenomenali x'inġi d-dawl. Dan huwa l-ferħ tad-dinja li mingħajr id-dawl naturali ma nagħmlu xejn. Imma l-mulej poġġi li f'qalbi biex natikom dan ir-rigal illum tal-miliet. Nixtieq natikom rigal kull wieħed u waħda minnkom. Imma xemm misbaħ rigal li nista' natikom il-kelma tal-Alla. Immaġinaw meta l-mulej. X'ferħ ikollu meta jara uħud minna mid-dlam li nkunu fih xal id-dawl. U llum ħankellimkom l-aħwa fuq il-ferħ veru. Il-ferħ mhux tad-dinja imma l-ferħ tal-mulej. U din ġiet il-kelma ġiet letteralment birthed bl-Ingliż bħal meta tiġi mwilda nhar il-ħadd li għadda. Nhar il-ħadd li għadda l-aħwa ma konniex xi ħafna nies, forsi konna 70 ruħ. U l-ferħ tal-mulej, Mario jista' jikkonferma kien hawn bħali l-pastor, kien tant fenomenali. X'imdejna naraw nies jinħelsu. Ġi persuna ġdid. Ma jafx il-mulej assolutament u l-pastor kellu kelma ta' profesija għalih fuq dak li qed jiġri fil-ħajja tiegħu fil-familja tiegħu. Aċċetta l-mulej bħala sidu, inħeles mill-addictions u l-fervur u l-ferħ li kellna dak il-ħin dejna naqbżu molek. Kien tant kbir dak is-sodisfazzjon li tkun taf li miexi fid-dawl tal-mulej li m'għandux jaqsam mal-ferħ tat-teknoloġija u tal-computers u tal-mobile. Kien tant kbir li dak il-ħin il-mulej kellimni u qalli dan huwa l-ferħ li rridek titkellem fuqu. Ħalli l-poplu tiegħi jesperjenzawh. U ngħidilkom id-dritt, Mari ftit ta' ġimatilu kienet qed titkellem fuq il-paċi veru tal-mulej. Għadkom tiftakruha? U il-paċi tal-mulej u l-ferħ huma sinonimi. Għax fil-fatt aħna min għadu jirċievi kartolini tal-miliet, normalment insibu peace and joy. U tant minn nhar il-ħadd tliet ilu baqa' jgħidlu jurini l-mulej li rridni nitkellem fuq il-ferħ tal-mulej. Għatlu mulej taf li rrid konferma. Għatlu li vera minn għandek di. U għadni niftakar illi l-għada 2 baqt f'qalbi dil-kelma. Għatlu għara mulej. Jekk verament trida di u tridni naddija, allura ibat li kartolina illi fija miktub joy. Joy of Christmas. Mux peace, rittax peace, konna tkellimna diġa. Joy waħeda, xis-soltu. Joy and peace. Nuni laħwa najdilkom. Mela jidħol il-pastor. Beda jiftaħ il-posta. U l-unika kartolina li rċivejna kienet din.
Emnuni, minix qed nikdbilkom. Joy to the world. Għatlu Gordon, dik xini. Fetaħa minn antrejma, minn barra, insomma, batunna l-auguri. Imma joy biss. Għatlu, ok, fimtek. Mela ħana, mela l-obbedjenza. Nirringrazzjaw il-mulej illum tal-axħar tas-sena verament, għax vera m'għandix fom. Nixtieq insaqsikom domanda biex nibda b'xi ħaġa. U d-domanda hija di. Min fejn tiġi il-ferħ veru tal-mulej? Id-dinja kif tafu intom. Tiċċelebra l-ikkel, tiċċelebra l-parties, il-restaurant, ma jafux fejn ħajmorru. Min fejn veru ġej il-ferħ tal-mulej? Jekk aħna qegħdin nitkellmu llum li l-ferħ tal-mulej jiġi mid-dawl ta' Kristu, il-kliem tagħna, il-kelma li aħna ngħidu, trid tkun taqbel ma' dak li jgħid il-mulej. Il-mulej llum fil-ħnina tiegħu irrid jallimna li għas-sena l-ġdida l-aħwa jekk aħna ngħidu li qed nimxu fil-triq tad-dawl tal-mulej, irridu nbidlu il-konfessjoni tagħna. Meta ngħid konfessjoni tfisser dak li ngħidu. U l-istqarrijiet jgħid il-pastor. Jiġifieri f'kelma waħda jekk aħna naħsbu li qegħdin nimxu fid-dawl tal-mulej, imma qegħdin nakkomodaw bħalqna dak li jidher, qed nagħmlu bħad-dinja. U li nixtieq illum, hekk nagħmel xi ħaġa differenti. This is mhux normal preaching, my gift to you. Nixtieq ngħid daqsxejn ħdejja lil oħti hawnhekk u nixtieq inlibbisha ftit ta' Anġlu. Mela, naqra ħi. Ara xi ġmila għandna ħi. Ara ħi. Isma' oħtna Donatella libset il-qalb u sabiħa, imma jiena lbistu koll Anġlu. Għaliex ilbist l-Anġlu? Għaliex il-kelma Alla turina fil-bażi tagħha, ħanedikom bl-Ingliż, imbagħad ngħidilkom bil-Malti. Angels, dana fis-Salm 123. Hearken to the words of the Lord. U bil-Malti tajt, birku l-mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu malli tisimgħu leħen il-kelma tiegħu. Mela x'ħajkun xogħolok? Malli tisma' il-kelma tal-mulej, taf x'għandek tagħmel? Ħarkini, xi tfisser il-kelma ħarkin? Taffef, tagħmel xi ħaġa. Aziz Steve, nixtieq ektar saq naqra lawħi. Issa, hawnhekk għandna xi tanħelu għaliex nafu kemm Steve iħobb il-mulej. Ejja dinna ħaħi. Nafu kemm iħobb il-mulej. U nafu kemm hu gustus. Anka fin-natural pastor, mhux se tuħu għalik, huwa vera ġuvni gustus. Imma sorry. Għat-tfajla tiegħu. Imma l-kelma Alla turina wkoll. Li x-xitan mhux dejjem jidher ikraħ, jidher ukoll bħal anġlu tad-dawl. Ara rridu noqogħdu attenti minnu. Mela ħanlibsu ta' xitan. ċabċipa tal-aħħar tal-festi. Tassax verit għandek in brothers, ta' qabbat li le kont inqabdek ta' Abram, għax bdik kif qiegħda hekk eżatt ta' Abram. Laħwa, jien ġejt hawnhekk bil-fidi u mhux qed niċċajta. Smajtuni nqaħħaħem misfer, f'isem Ġesu Kristu niddikjara li l-azma hija tazzaqajja illi bl-ebda mod din is-sola mhux se teffettwa li ġismi anymore għax il-kelma Alla tajt li jiena nfejqa u jekk tajt li jiena nfejqa mir-rasi sa saqajja. Amen. Alleluja. Temmina. Ara telaq l-Anġlu. Grazzi mulej.
Grazzi mulej, ma ħax pjaċir da taħdejja. Wow, grazzi mulej u taħan il-fejqan ukoll. L-iskrol tal-mulej li hija weda. Laħwa, minn di li għada kif tatni l-Anġlu, għax l-Anġlu jmur għand il-mulej u jibat inna r-regal. Ħanaqralkom dak li mhux b'kombinazzjoni. Tista' tpoġġi bil-qedemmek, għalli ma tajjewx u inti tpoġġi bil-qedemmek. 19th of December, kemm għandna llum id-dejt? Emnuni ngħidilkom ta'. Dik għattilkom illum ix-xaġġa tas-soltu. Pritka tas-soltu naqrek xi ħaġa ta' mela nċempel ir-raj. U għatlu raj, għamilli pjaċir. Għatlu ippreparali the joy of the Lord is my strength. Kulħadd jafa, jekk ħanitkellmu fuq il-ferħ. U għat li qed niskrolja u ndawwar. Oġbitni ħafna din id-diska li għadkom kif smajtu llum. We thank the Lord. U bdejt inkanta. U għat naħseb diħa nibda, għat ħallin qajjimhom għax fuq il-ferħ talla. Mela 5 minuti qabel ma ġejt law, kont qiegħda fl-aħħar li qed nilbes, infittex il-kalendarju tal-ġurnata. Ġieli għattilkom li għandi dal-kalendarju u noqgħod naqra xi ħaġa u dejjem tkun relevanti. U naqra tal-lum. Tarawa 19th December. The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in him. And I am helped. My heart leaps for joy, and I will give thanks to him in song. Mulej. Fimtek. Mela, din hija storja vera. Kien hemm mara ta' pastor. Li minkejja kienet mara ta' pastor, il-kelma ma kienx tikkonferma mill-Bibja, ma tfisser xejn jekk tkunx leader, ma tfisser xejn li tkun elder, irid ikollok revelazzjoni tal-kelma. U din ar-raġel tagħha, miskin, kien ma jiflax sew. Tant kien ma jiflax, illi skont it-tobba kellu heart disease. Skont it-tobba kellu kondizzjoni kronika illi ma jistax ifiq bl-ebda mod u kellu wkoll il-paraliżi u da ma kellu xebda tama ħlif li jmut. U għal sentej sħaħ dil-mara bdiet tajt. Ir-raġel tiegħi ma jiflax. Ir-raġel tiegħi mhux kapaċi jiżjed imexxi. Ir-raġel tiegħi għandu paraliżi u r-raġel tiegħi spiċċa, miskin. Kuntent? Inta tifraħ suppost. Dak qed jifraħ minn taħt tara xi sejjer. L-aħwa ma jfisser xejn kemm inna snin mal-mulej. Ma jfisser xejn. Jekk joġobkom ejja nħallu l-mulej jallimna. Ejjew nitalmu kif nikkonfermaw dak li aħna ngħidu li nemnu fih li huwa il-mulej Ġesu. Ejja nitalmu kif il-kliem tagħna jagħmluna, ejja nitalmu kif il-kliem tagħna jfejquna u ejja nitalmu kif il-kliem tagħna jagħmlulna suċċess u mhux falliment. Amen. Meta konna fid-dinja insomma nkissa, ħafna minna nagħmlu l-eżamijiet. L-istudenti nagħmlu l-eżamijiet. U anka fin-natural, fid-dinja, meta bniedem jagħmel eżami, jistudja u jagħmel effort kbir biex iġib A u biex iġib B, mhux biss biex jgħaddi. Però anka fid-dinja, psikoloġikament, li hija xi ħaġa li tgħallem id-dinja, ukoll jgħallmuna li dak li inti temmen u tajt huwa dak li ġib. Mela fid-dinja jekk inti tagħmel eżami, jekk inti se tmur u tajt xi ħaġa bħal iva, jiena ħanaddi għax studjajt u ħanamilha. X'jaħseb l-riżultat? Aħseb warek fl-ispiritwal ngħidlek, il-mulej huwa r-raj tiegħi u jmexxini. Il-mulej huwa l-ispirtu tiegħi. Il-mulej huwa dak li ħajtin l-erf waqt l-eżami biex jien ngħaddi u mmur tajjeb u mhux biss inġib B, imma jien ħanġib
Ej, għax il-mulej tiegħi huwa dak li ħajtini l-erf u nċa tagħmel, Dak li ħajtini l-erf għax l-anġi tal-mulej jagħmlu jibqa' id-dispratent. Alright, l-anġi tal-mulej marru jġibu li l-erf metron tas-sema biex jien immur tajjeb fl-eżami u biex jiena ngħaddi. Jekk povru studenti ieħor li m'għandux idea u ġibt li ċertifikat ukoll. Wow, what God's doing, ara daqxej, mux biss għaddejt mill-eżami, imma jina issa nirrenja mal-mulej fid-dinja kollha. Alleluja, grazzi Ġesu. Kieku jiena studenta li ma nafx il-kelma tal-Alla. U kieku jiena studenta li forsi naf il-kelma tal-Alla, ma għadni nifoka fuq in-nifsi. Għad għandi self-esteem baxx. Għadni nħossni inferjuri. Għadni nemmen illi jien minix kapaċi. Anka jekk nistudja għal xej. Għal xej jekk nistudja. Mistena, ara, il-physics jien għamiltu 3 darbiet. Allura issa raba darba, x'garanzija għandi li semmur tajjeb? X'garanzija għandi li ħammur tajjeb? Għandi xi garanzija jien? Se ngħidlek bla garanzija. Għamiltu drabi kemm għamiltu drabi, il-mulej dawwar kollox għal ġejt dak li huwa kontrija. U ħanatik skrittura, brother, li minti brother xej. ħanatik skrittura, brother għax huwa fin-natural. ħanatik skrittura, ħalli iwaħħalu l-dan. Mux billi jaħseb li jaf ħafna. Da x-xitan li għandi ħdejja. All right, il-kelma talla tajdinna. Illi, il-mikrofon, ija, nuċċali u kol, għal-viċi. ħana raw naqrax tajdinna ta' San Pawl. U apostlu fenomenali, għax dak liktar li bata u baqa dejjem jitċellinġjaħ u jgħidlu għandek xi ċans. Għandek xi ċans, dak jitwerwer minnu. Għandek xi ċans. Imma fil-Filippin wieħed, vers 12, hemm bżonn li nkunu nafuhom daw bl-amment. Il-Apostlu San Pawl jgħidilna, irridkom tkunu tafu ħuti li kull ma jiġri lili, kull ma ġara fil-ħajja tiegħi, safa aktar ta' ġejt biex inġib il-qudiem l-Evanġelu milli ta' deni. Qed tifhmuni? U l-Apostlu Pawlu jgħidilna wkoll fl-aħħar li l-ferħ tagħna fil-mulej la jiddependi mill-ħajja. U laqqas jiddependi mill-mewt. Isma' ħanġlu u hekk irridu nagħmlu aħna wkoll. Jien għandi nittama u nistenna bil-ħerqa kollha li ma jkolli xejn minn xiex nistħi. Anzi, għandi l-fiduċja li kif dejjem hekk sissa Kristu jkun imsebbaħ fil-ġisem tiegħi, sew jekk ngħix u sew jekk immut. Qed ngħid sew Anġlu, inti kif qed tħossok kuntent? Ejja nagħtuhom naqa' xogħol l-Anġli. Ejja nagħtuhom naqa' xogħol l-Anġli tal-mulej, ħajamlu xi ħaġa. X'rapport se jagħti l-Anġlu? Dak inti posta tikteb bħalissa, ħantik jekk biex tikteb. Korrajt, imma ħantik wieħed li jidher. Għax aħna nimxu b'dak li ma jidirx veru, ma n-nies ħafna drabi kunu jiddu bħal San Tomas. Hemm inta xrajt, imbirkin dawk li ma jarawx jemnu jgħidilna il-mulej, ux vera. Jien x'qiegħda ngħid? U x'qed tgħidlu l-mulej li qiegħda ngħid? Inkun ħajja, jew inkun mejta, għalija xorta. Anzi ma kwotajtilkomx dak li qal ukoll Pawlu meta qal li kieku jiena nibqa' ngħix ġol ġisem. Jaqbel lilkom għax tisimgħu xi ħaġa u titgħallmu xi ħaġa. Imma li jien noħroġ minn dal-ġisem ikun jaqbel lili. Għaliex? Għaliex Pawlu jaf bħal manna nkunu nafu aħna l-aħwa. Illi l-ferħ tagħna mhux biss jiġi mid-dawl tal-ispirtu, mhux biss jiġu mill-kelma li aħna qed nikkonfermaw u qed niddikjaraw li jgħid il-mulej. Imma l-ferħ tagħna la jiġi mill-ħajja u laqqas mill-mewt, imma jiġi wkoll mill-aspettattiva
expectations bl-Ingliż, li aħna għandna ta' dak li prepara l-mulej għalina, li għajn għatmarat, widna għatma semat, għal dawk li preparanina l-mulej. Veru li Pawlu għalinna għajn għatmarat u widna għatma semat, tista' tpoġġi taċ musantik ħafna xogħol lilek. Lejla ħanti għax-xogħol. Għamel li tixtieq, b'għatteb li jek trid, l-importanti li r-rapport ikun sabiħ, ħalli l-ktib tal-ħajja, ikollu l-premijiet. U bil-rispett għal nisa daqxej, anzi iktar mill-li bil-rispett bil-demand minn anċi nisa. Ftit tal-ġimatilu intom tafu li għamilt il-Women's Meeting. U waħda mill-affarijiet li kellimtom fil-meeting tan nisa kienu fuq il-premijiet illi għanna fil-ġenna. Inti, meta tagħmel eżami u ġib ir-riżultati kollok premju, ara x'ferħ ikollok. U aħna l-Kristjani għandna jkollna dak il-ferħ li nafu għax il-mulej fil-kelma tiegħu għalinna fuq il-premijiet. U kelli xi nisa qalu li ismu xfer għatlinna biss fuqhom daw għajda l-Knisja kollha. U allura se nissellef ftit informazzjoni biex intikom dak il-kuraġġ u ħanaraw x'ħanistennew jekk intom verament qed tagħmlu dak li l-mulej jgħidilna li għandna nagħmlu fil-ġenna. Tridu tkunu tafu x'ħanistennew? Għax għalkemm għalinna għajn qatt ma taqrat u widna qatt ma semat, hemm affarijiet li huma miktubin li ħanaqralkom issa. Tridu taraw x'inhuma? Mela, ejja mmorru għall-premijiet l-aħwa. Il-kelma Alla turina illi fil-ġenna il-kredent jista' jieħu 5 crowns. Tafu x'huma crowns? Kuruni ta' premijiet. Mill-kuruni illi nistaw nieħdu jgħidula the incorruptible crown li intom jekk tridu tmorru fl-ewwel Korintin 9 vers 25 sa 27 anka vers 24 għandna naqra referenza għaliha iftu l-kelma biex ma toqgħodux fuq ibiss. Jon kella nistgħu ngħidula wkoll il-Victor's Crown, il-kuruna tal-Viktorja. Mela x'jgħidilna hawnhekk? Fl-ewwel Korintin, Pawlu wkoll, vers 24 ħanibda naqra. Ma tafux l-ġerreja, il-ġerreja min huma dawk li jiġru f'korsa. Okay, dawk huma l-ġerreja li jagħmlu ħafna training, practice biex jirbħu li jieħdu l-premju. Fl-istadju kollha jiġru imma l-premju wieħed jirbħu ovvjax meta inti tagħmel il-maratona. Il-first prize wieħed jieħdu. Iġru mela għalinna. Ħalli tirbħuh kull atleta jitċaħħat minn kollox. Għaliex għax tafu li biex tmur tiġri, tittoqgħod attent, tittamel id-dieta, tikol healthy food, tmur tagħmel il-practice, għalhekk titċaħħat minn dak kollu li tad-dinja. U dawn biex jirbħu kuruna midbiela, tafu x'inhi midbiela bil-Malti, corrupted, x'inhija? U titbiel tgħaddi u tispiċċa temporanja. Imma aħna għalinna Pawlu, nieħdu waħda li ma titbilx. Għalhekk incorruptible crown. Mela waħda mill-premijiet li aħna qegħdin ċana liha hija premju ta' kuruna li hija diffiċli. Għax mhijiex faċli, ħadd ma qalinna li triq tagħna l-Kristjanija faċli vera l-aħwa. Għaliex biex inti tkollok dixxiplina f'kollox, u li inti twassal sal-aħħar, mhijiex faċli. Fil-fatt għalhekk hemm l-istess Pawlu għalinna hawnhekk li fit-Timotju, fit-tieni Timotju 4:8, min irid imur hemmhekk u jara, tiftakruha di bażika smajna kemm il-darba, tqabadt it-taqbida tajba. Temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi Anġlu. Mill-bqija hemm merfuħa lija l-kuruna tal-ġustizzja. Mela hawnhekk qed jallimna f'Timotju li għandna wkoll kuruna tar-righteousness jgħidula hawnhekk jew kella tas-sewwa. Mhux għax aħna sewwa, imma x'il-mulej huwa righteous, il-mulej huwa twajjeb u jekk aħna verament tiegħu u nimxu fid-dawl tiegħu u nitkellmu il-kelma tiegħu, allura jkollna l-kuruna tal-ġustizzja. Dawn huma affarijiet li aħna we look forward to, mhux affarijiet sbieħ nkunu nafu xi premijiet. Ħanaraw x'kuruna oħra jgħidilna fuqha il-mulej. Kuruna minnhom hija dik li jgħidula l-kuruna tal-ħajja. Fl-Apokalissi 2, għazinna xej li rajnija pastor vera, meta minna dak il-group meeting, jirreferina għalija. U li tajdlek xi ħaġa hekk.
Jek tridu tmorru wara ħalli nieħdu pjaċirlhom fl-imkien għax huwa fuq il-ferħ tal-mulej wara kollox. Inti għal xiex tagħmel sagrifiċċju. Tagħmel sagrifiċċju wkoll biex takkwista l-wediet. Mult ċerta wediet mhux biss ikunu f'din dinja ma jkunu f'ta wara. L-Apokalissi 2 vers 10 jgħidilna tibżax minn dak li kollok is-sofri għal-Kristjan. Ara, id-demonju vera se jixħet il-xi wħud fil-ħabs biex ġarrabkom, imma jibqa' fidil sal-mewt. U jekk natik, u hekk jiena natik il-kuruna tal-ħajja. Qed taraw għal-aħwa li huwa importanti li nibqgħu mixjin fid-dawl u mhux fid-dlam ta' Kristu u kif nistgħu nibqgħu nissieltu sal-aħħar. Hija faċli? Mhijiex. Imma jekk inħarsu lejn is-sodisfazzjon kbir li wieħed ikollu meta jara li l-bniedem qed jimxi fis-sewwa ta' Kristu għax mexxejtu int. Pereżempju hawnhekk hija msemmija wkoll il-kuruna tal-glorja. L-ewwel Pietru 5 vers 2 naf li qegħdin attenti u napprezza, imma napprezza iktar kieku tiftħuha il-kelma ħalli taraw dak li qed ngħidilkom jiena. Il-kuruna tal-glorja taf min joħodha dak il-bniedem illi kun tema lill-aħwa oħra bil-kelma talla. Mela min jgħallem, min jevanġelizza, qed jgħidilna, ara, l-ewwel Pietru 5 vers 2. Iraw il-merħla talla, il-kman tal-mulejju, fdata fidejkom. Ħudu ħsieba għalinna l-mulej, mhux bil-fors, imma minn qalbkom kif irid Alla. Mhux liħbax jew xi ħaġa tal-flus, Marija żgur. Imma bil-ħeġġa tal-imħabba. U f'vers 3 jgħidilna, aħwa, kunu ta' eżempju għal-merħla. Imbagħad meta jidher ir-raj il-kbir, tiksbu il-kuruna tal-glorja. Għandna l-fejn nifirħu ara kemm preparanna affarijiet il-mulej. U l-aħħar kuruna li ħanitkellem fuq għal-lejla l-aħwa hija dik illi nistgħu nsejħula the Soul Winner's Crown. Kemm ressaqna nies lejn il-mulej. Jon kella Crown of Rejoicing li qiegħda referuta fl-ewwel Tessalonikin 2 vers 19 sa vers 20. Ġifieri fin-notamenti inti qed tikteb li bħalissa għaddejja qiegħda nitma' min qalbi u xekk il-kelma talla lill-aħwa u nispera li qiegħda nagħti pjaċir lis-Sinjur tiegħi. Tajjeb daka inti taf fin-noti x'ħad tikteb. Tajjeb? Mela, fl-ewwel Tessalonikin 2 vers 19 sa 20 jgħidilna hekk. Minu t-tama tagħna? Minu l-ferħ tagħna? Mhux fuq il-ferħ qed nitkellem illum l-aħwa. Min il-kuruna tagħna? Il-foħrija tagħna? Ħu pjaċir. Għal qudiem Sidna Ġesu Kristu frum il-miġja tiegħu, min hu l-ferħ tagħna? Intom. U ħadd iżjed, intom il-glorja u l-ferħ tagħna. Jiġifieri kull min qed jiekol minn din il-kelma li l-mulej qiegħda jgħaddi. Sodisfazzjon tiegħi, sodisfazzjon tal-mulej u sodisfazzjon tagħkom. Mela għandna l-fejn nirsistu raħwa, ejja ħanoġbuh għax wara kollox aħna l-oriġini tagħna ma kienx li aħna nkunu f'din id-dinja ma da. Imma l-oriġini tagħna fi ħsieb tal-mulej kienet li nkunu qegħdin ngħixu fi pjaċir u f'adorazzjoni mal-mulej li għamilna farħanin u tagħna għamilna kollox sewwa. U ridna li nieklu mill-ikel tiegħu biex inkunu f'koinonija, biex inkunu f'relazzjoni miegħu bħalma missier jieħu pjaċir jiekol ma' wliedu. Imma sfortunatament ħabba dan mhux qed jieħu pjaċir li qed insemmih fil-ħażen, imma għandi nsemmih għax huwa giddieb, huwa jur, huwa ħalliel araħ bil-beretta sewda. Jiġi jisraq il-barkiet tal-mulej, jiġi jagħmel minn kollox biex iwerrek, biex ibeżżak u biex jaqtalek qalbek. Mela inti, qal, kemm jagħmel in-nar? Il-min ħatisma' ħatisma' mill-ladu tiegħek? Jew inkella tixtieq li fil-ħajja tiegħek ikollok il-milja tal-ferħ billi taqbel
ma' min iħobbok l-aktar. Taqbel ma' min fil-ħajja tiegħek miet għalik għax għamilha minn qalbu tak l-aħjar għax iħobbok. L-għażla l-aħwa hija tagħna. U għalhekk l-awgurju tiegħi għas-sena li ġejja hija fil-fatt illi ikonna dak il-ferħ li forsi sissa mhux kulħadd kellu l-grazzja li kollu. L-aħwa, minn fejn iktar jiġi l-ferħ tal-mulej? Mela sissa tkellimna illi l-ferħ tal-mulej jiġi mill-fom. Il-ferħ tal-mulej jiġi mill-kliem. Id-dinja ħafna drabi issaqsi imma jiena bix-xogħol li qed nagħmel. Qiegħda nagħmel differenza d-dinja? Jien għadni niftakarni meta kont psikologa biss fil-ħajja tiegħi, rrid nagħmel differenza lill-familji f'Malta, barra, billi nagħllem. U kont nisaqsi niftakar li lin-nifsi qed nagħmel differenza jekk tmur fuq il-medja, twas dak il-ferħ. Però meta twilit mill-ġdejt u sirtna fil-mulej, kont għadt x'inhu l-iskop? Li ngħin il-familji ikunu maqudin u kuntenti fid-dinja. U m'għandhomx il-mulej, m'għandhomx il-Kristu. X'inhu l-iskop? Illi kuntenti f'did-dinja u mbagħad tal-aħħar isqat jiġi da l-għadu tagħhom. Dak il-ħin jaħtafhom jisibhom dajfa mingħajr dem ta' Kristu, mingħajr ma jkollhom il-Ġesu Kristu bħala sidhom u joħodhom fin-nar tal-infern għal omorhom. Għax il-kelma talla tgħidilna li jekk inti m'intix u fejn tmur int, jekk fejn ħajmuru, ix-xitan naturalment mhux Steve miskin, jekk inti m'intix imwieled mill-ġdid, ma tistax tara dawn il-wedid. U ma tistax tkun ferħ t-esperjenza l-ferħ veru laqqas minn din id-dinja. Ftitilu għattilkom li kelli revelazzjoni l-aħwa. Ta' xi tfisser imwieled mill-ġdid? Imwieled mill-ġdid tfisser li inti għandek topera bl-Ispirtu talla. Għax inti ma tistax tidħol il-ġenna jekk m'għandekx l-Ispirtu talla li qed imexxik. U għaw ħafna nies li minn għalihom huma mwildin mill-ġdid mingħajr l-Ispirtu. Fil-fatt il-bieraħ hekk ħadd pjaċir jiena u Ġożaja tiegħi għadna naraw daqsxejn ta' dokumentarju ħelu hekk qisu ta' tfal. U f'dan id-dokumentarju kien hemm pupi mixjin hekk jirrappreżentaw in-nies. U kien hemm ftit mixjin fit-triq tad-dawl talla. U l-maġġoranza minn għalihom li qegħdin orrajt tal-Kristjani u mixjin fit-toroq l-oħra mingħajr spirtu. U id-dmir ta' dak il-persuna li kien miexi fit-triq id-dritta fejn għandu l-Ispirtu talla kien li jressaqhom mill-parti fejn qegħdin mitlufin għad-dawl tal-mulej. U kif ħanamlu dak? Ħanamlu dak l-aħwa mhux biss bil-kliem li ngħidu li tieħu pjaċir bih l-anġlu u li x-xitan tant jobodu, imma bl-eżempju illi aħna nagħtu. Fil-fatt waħda mill-affarijiet illi nistgħu ninvestu l-enerġija tagħna biex ikonna l-ferħ veru tal-mulej huwa f'dak illi aħna ngħidu fuq uliedna. Ħafna minnkom naħseb għandkom il-familja tagħkom u fuq it-tfal tagħna nistgħu niddikjaraw xi ħaġa hekk. It-tfal tiegħi iservu l-mulej. It-tfal tiegħi iħobbuh il-mulej. It-tfal tiegħi jieħdu pjaċir jisimgħu il-kelma talla. It-tfal tiegħi jieħdu pjaċir jiġu l-knisja u jkunu ta' barka l-ħaddieħor. It-tfal tiegħi huma intelligenti għaliex għandhom l-erf tal-mulej. Il-pjan tal-mulej għat-tfal tiegħi se jirnexxi u dak kollu li Alla għandu għat-tfal tiegħi se jseħħ u se jsir f'isem Ġesu Kristu. Għax jiena naf dal-mulej, jiena nemmen fil-kelma talla u naf li se nara dik il-weda. Wow, grazzi Ġesu. Il-mulej jekk meta jisda jismana jgħid temminni, tafdani. Sfortunatament fid-dinja hawn nies li ma jafux l-importanza ta' dak li aħna ngħidu u x'konnotazzjoni għandu dak li ngħidu. Kemm il-darba nisimgħu nisa, irġiel, iħarsu lejn it-tfal tagħhom u jibdew jgħidu xi ħaġa bħal kemm se ndum ngħidlek, kemm inti mqareb, kemm għandek rasek jibsa, kemm ma tobdinix.
ma niflaxxa li kizjiet. Ma jistax ikun tibqa' sejjerek, għax jekk tibqa' sejjerek bħal missierek ġej, u mhux bħal ommok. Welcome to hell. Dan huwa normali għalina sfortunatament. Qegħdin ngħixu f'kultura u jiena Malta nħobba patriottika li hija negattiva għall-aħħar. Attent! Għassa jiġrilek hekk. Hej, jekk ħatibqa' sejjerek, żgurek ħajiġrilek. Żgurek ħajiġrilek. Mela l-aħwa. Ejja noqogħdu attenti. Ħalli fil-familja tagħna ngħaddu mhux biss il-kelma pozittiva u sabiħa tal-mulej, imma l-ambjent tad-dar, kulħadd għandu jimprovja fiha tgħaddi ġifieri, imma lek qegħdin hawnhekk biex nitalmu flimkien. Għandu jkun jinxtam ambjent Kristjan. Għalex qed ngħid jinxtam? Laħ intom tafu bħali, illi meta tmur f'dar u jkunu għadhom kif qed jaqlu l-ħut. X'in tidħol mill-ewwel tibda xommu. U ħanajdilkom din l-istorja ta' żewġ pastors koppja illi barra minn Malta kienu qegħdin jimxu aw mhux jimxu kienu qegħdin bil-karozza tagħhom u intom tafu li barra minn Malta ikun hemm ħafna tul biex tmur minn pajjiż għal ieħor sewwa. U kienu għaddejjin f'pajjiż fejn il-pastor suġġerixxa lil mara tiegħu alla qegħdin kantuniera l-bot minn dawk il-leaders, somma li kienu fil-ħbib tagħhom fil-knisja. Alla tix nagħtuhom surprise visit. Alla ovvjament inna ma narawhom ħafna issa. Inna sena u nofs ma narawhom. U dik qaltlu iva mela ejja nieqfu ftit, nieħdu daqsxejn break u mbagħad inkomplu l-vjaġġ. Mela dal-pastor ħabbat il-bib u jħabbat wara daqsxejn ħin mhux ħażin. Fetaħlu dar raġel li kien ħabib tagħhom, hekk isu kien bil-piġama, isu kien rieqet, isu kien nofs kedda, kif jgħidu bil-Malti. U kif fetaħlu, għallu, ej, pastor, okay? Għallu, kemm inna ma narawkom konna d-dejjem minnaw, għaddaħna nilkom surprise visit. Okay, għallu, ħanajjat naqra l-marata, għallu għax edha mistriħa del-ħin. Dan il-witch. Daw suppost Kristjani, il-ferħ tal-mulej. U daħlu għadu bil-qeda, jistennew il-kopja. U r-raġel ħares lej il-mara u għalla tinxom il-ħut. Għaltlu anka jiena tinxom marriħa. Għallaw ġew. Dil-kopja għadhom kif kellhom argument jinten, kif jgħidu bil-Malti. Għalla x'jinxtam mill-bot. Għaltlu tafli anka jiena tinxommu l-argument. Allaw ġew, għadu kif sar ħafna kliem li jakkomoda lill-għadu. Ta' kritika, kliem dispreġġattiv fuq xulxin, kliem ta' tajjir, kliem ta' rabja, kliem ta' emozzjoni, kliem ta' nuqqas ta' apprezzament. Allaw klim li sfortunatament Alla naħseb li kieku ma ġejniex aħna ma nafx kien se jiġri f'din id-dar. Qed tifhmu għaliex importanti li nobdu l-kelma tal-Alla meta l-mulej poġġilek f'qalbek mur visit il-dawk il-ħbib tiegħek. Għax ma tkunx taf kif qed jeqeda l-mulej bik biex inti rrikonċiljhom. Għandhom nej x'lele ara nisejjer. Jieħammur nħabtilhom. U se nara l-weda, u se narhom kuntenti. Għandhom nejb dik id-daqxej ta' vista. Tirrekonċiljalhom iż-żwieġ. Dawk kienu qegħdin fil-fażi ta' separazzjoni u b'kelma u b'talba flimkien. Tista' tara d-differenza. Qed taraw aħwa għaliex huwa importanti li nobdu l-Ispirtu tal-Alla u biex nobdu l-Ispirtu tal-Alla rridu nimxu fid-dawl. Jekk ma nimxux fid-dawl, għandhom neqas nxommuha, għax nkunu għaddejjin bil-karozza u nibqgħu għaddejjin u titlef kollox.
Qed tifhmu għaliex is-sit tagħna irid ikun naturalment Ġesu Kristu permezz tal-Ispirtu tal-Alla li jgħix fina biex jallimna x'għandna nagħmlu, kif għandna nitkellmu, x'għandna ngħidu, eċetera, eċetera. Amen? Min fejn iktar jiġi? Il-mamma mija bedna fl-introduzzjoni d-disa. Min fejn jiġi l-ferħ tagħna? L-aħwa. Ħafna minna jgħidu li l-ferħ tagħna jiġi mis-saħħa tagħna. Veru? Pero kontu tafu l-aħwa li s-saħħa tagħna ma tiġix, il-ferħ tagħna ma jiġix mis-saħħa. Imma il-ferħ tagħna tas-saħħa jiġi min il-sinna. Ħanatikom skritturi. Unkun nista' ngħidilkom Bibja tgħid, the tongue of the wise is health. Kontu tafuha? L-sin ta' dak li huwa astut, jew ta' dak li huwa għaref, huwa is-saħħa. X'inhu l-erf? L-erf x'inhu? Il-bidu tal-biża' tal-Alla. Melek aħna ngħixu bl-ispirtu tal-Alla, għandna l-erf u jekk għandna l-erf, għandna s-saħħa. Qed tifhmuni? Jiġifieri s-saħħa ma tiġix mill-ġisem tagħna għax hekk hu ġisimna, imma s-saħħa tiġi mill-biża' tal-Alla. Is-saħħa tiġi mill-erf tal-mulej. U meta narfu din ir-realtà x'nagħmlu? Anġlu, jiena ħanajt minkejja kif inħossni fin-natural fiżikament, jien niżikħar u nirreżisti il-biża' nirrifjuta li nħalli din is-sitwazzjoni li qed tibta saħħa jew nuqqas ta' saħħa li telibni f'isem Ġesu Kristu għax il-mulej ma tanix spiritu ta' biża' u tani spiritu ta' sound mind u jiena naf li mhux biss jiena nfejqa imma nkun ta' testimonjanza l-aħwa li kellhom bħali u għall-futur. Għax jien nirrifjuta li dik l-operazzjoni li t-tabib qal li għandi nagħmel, nirrifjuta li ħadd beżżani għax f'isem Ġesu Kristu mhijiex se tbeżżani. Anzi, niddikjara li lanqas biss se nagħmilha dik l-operazzjoni f'isem Ġesu Kristu għax l-anġli tal-mulej se jġibuli il-fejqan għax il-weda tal-Alla għalija jadik. Il-mulej jgħid li l-anġli tiegħu jibatli u jħarsuni fit-triqati kollha. Il-kelma tal-Alla tgħid li hu qiegħed miegħi il-ħin kollu sal-aħħar ta' żmien. Mela jekk il-Bibja tgħid li huwa qiegħed miegħi, jien għaliex għandi nibża'? Nafu li mhix faċli l-aħwa għax titkun fiha s-sitwazzjoni. Imma nistgħu ngħixu f'dik ir-realtà. U l-mulej għal din is-sena l-ġdida iridna ngħixu f'din ir-realtà b'revelazzjoni. L-aħwa irridu nirreżistu il-kliem tan-nies li jafuna tad-dinja u anke tal-familjari tagħna. Jien il-familjari tiegħi nħobbhom ħafna naħseb kif tħobbuhom intom, mhux veru. Imma kultant trid tirreżisti l-kliem ta' missierek. Trid tirreżisti l-kliem ta' ommok. Trid tirreżisti l-kliem tan-nanna. Trid tirreżisti l-kliem tal-kuġini li ntqajt magħhom li jgħidulek. Imma aħna fil-familja hemm din il-kondizzjoni. Dit tkissirna. Anzi tista' toqtolna x'tarahom il-membri tal-familja kulħadd imut biha. Darba minnhom tiftakar Mario. Ammirajt il-Mario għax kien hemm xi kondizzjoni li xi ħadd mill-familja qala x'aħna kollha mmutu bekk. Qabes ħuna li għandu revelazzjoni tal-kelma tal-Alla qalla le. Mhux issa jmiss lilek u jmiss il dak. No way. Tiftakar Mar. Qallu jiena qatt għallhom ma jimpurtax ngħidha. Qatt u waqfet mhu se jkolli dik il-marda. U jien l-istess ħaġa dil-marda li fil-familja tkisser lilek u tkisser lill-familja f'isem Ġesu Kristu le. Jiena minix semmut bil-azma u niddikjara f'isem Ġesu Kristu li min semmut għaliex għax jien għandi n-nifs ta' Kristu. U għalkemm l-għadu jipprova ikkissirni minn għalih, imma qatt ma jirnexxielu għax il-mulej fija huwa dawl, il-mulej fija huwa akbar, il-mulej fija huwa aqwa, il-mulej fija jatini l-ħelsien, il-mulej fija tani il-fejqan. U iktar kemm tkun maksa fis-sintomi li jipprova jġiblek dali għawek, iżjed irreżistilu.
Irridu nkunu resistenti aħwa. Għalhekk feraħ Pawlu meta qal tqabadt it-taqbida tal-fidi u rreżista sal-aħħar għax mhijiex faċli tirreżisti meta jiġi kurrent ta' affarijiet kontra tiegħek. Forsi illum qed insemmi affarijiet żgħar. Kultant meta nisma' l-problemi tan-nies mhux tikkonsla u tajt kemm hawn min jgħaddi mamma mija. Min mewt, mhux mard biss, ħafna. Ma' xar milli titlef il-uliedek u veru. Tara l-mewt ta' uliedek, mamma mija tal-biża. Però naf ġenituri li jankaraw il-uliedhom jindifnu u baqgħu bil-fidi. Ftit ilu kont qed nisma' oħt titkellem. U di l-oħt qalt li meta ġra li hekk fil-ħajja tiegħi, qalt li jiena kelli għażla. Qalt li l-għażla kienet jew nigranfa iżjed mal-mulej, jew kellha naqta' qalbi mill-wediet u ngħid daqshekk. Qalt li fil-każ tiegħi issaħħaħt iżjed. U nawgura lilkom kollha f'din is-sena li ġejja li intom bħala tissaħħu iktar. Iktar kemm il-kurrent ikun diffiċli, iżjed niggranfaw mal-unika soluzzjoni li huwa Ġesu Kristu. Ġesu Kristu li huwa sidi huwa l-unika soluzzjoni tiegħi. Huwa dak li huwa ħabib tiegħi. Huwa dak li huwa missier twajjeb tiegħi. Huwa dak li jgħinni fit-triqati. Huwa dak li jurini. Inkompli? It-triq. Huwa dak li salvani. Huwa dak li avżani li triq mhix se tkun faċli. Imma qalli li bih ħajti ħatkun ħafna ħjar. Ftit ilu ma nafx qiegħda hawnhekk di l-oħt, imma mhux se nsemmi isimha ma jimpurtax. Ħansemmi biss ħolma li x-xerjat miegħha jimporta. Jimporta nsemmiha tat-tabija, tifhimni għal min qed ngħid. Mhux se nsemmi ismijiet, ġifieri ma tkun xi ħaġa. Ma jimpurtax. Ħalli ngħinu lill-aħwa, okej? Kien hemm moħħ u kellha ħolma. U f'din il-ħolma, vera nemmen il-mulej del-waqt ġejax, l-aħwa li huma preparati qed jurihom. U l-aħwa li mhumiex preparati qed jurihom ukoll. U din l-oħt qalt li kelli ħolma. Illi kelli żewġ basktijiet ta' tabija. Qalt li miexja bihom. U ġi ġuvni gustus, mhux bħalek, illi qalla ġibhom, ħanerfaħħom lokien. Tefaħħom fil-van li kellu u telaq. U qalt li dil-oħt li qed narani qed nistennieh jiġi lura. Taf għaliex? Għax dak il-ġuvni gustus u ħelu ħadilha t-tabija tal-ħajja u d-nubiet kollha. Ma kellux interessi tiegħhom la lura? U hi kienet qed tistennieh għax l-arusa tiegħu preparata. U qed tistenna li r-re tar-rejiet jiġi lura liha bħala bride. Qed ninnota l-aħwa li fil-knisja tkun hemm xi wħud illi mhux qegħdin fi preparazzjoni sewwa tal-mulej. U fil-ħniena tiegħu qed ikollkom warning dreams u li qed jiġu jaqsmuhom miegħi. Għaliex narani minix libsa bajda fil-ħolm? Għaliex narani skura u minix preparata u l-arus ġej u jnad nirrit namel il-make-up. Jekk ikolkom minn dawn it-tip ta' warning dreams, għatu kasom. Għaliex iva l-kelma talla turina li l-mulej del-waqt ġej u mux wertit ma nkunux preparati? Tnajt sew? Ejja ħalli konna kolla l-ferħ tal-mulej. Jina l-augurju tiegħi għal dis-sena ġdida li ġejja li kolla kemm aħna jkollna l-opportunità li naraw lil mulej, li kolla kemm aħna jkollna opportunità li konna dawk il-crowns li tkellimna fuqhom, li nkunu qegħdin f'obbedjenza, li kolla kemm aħna nkunu kuntenti f'dak li preparanna l-mulej. Taħsbux bħad-dinja l-aħwa. Il-messaġġ tiegħi għal dis-sena li ġejja hija minn Salm wieħed telefoni. Salm wieħed li jgħid ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-parir ta' ħżiena. Salm wieħed. X'inhu l-parir ta' ħżiena? D-dinja x'tgħidlek? Gidba bżomm ġnub. U llum trid tqarraq fil-ħajja biex tirnexxi. Jekk inti tkun twajjeb u timxi bil-preċejs, m'għandekx ċans, trid tara l-mintaf, trid tara l-meħħa xaħam, ejja kun wise. Mhux hekk tgħidlek id-dinja.
L-aħwa, għalhekk il-kelma tgħidilna ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-parir ta' ħżiena, għax il-kelma talla tgħidilna illi aħna rridu nimxu fil-verità. Aħna rridu nimxu fil-kelma tiegħu. U aħna rridu nimxu f'dak li huwa sewwa u nagħmlu kif għamel hu. L-aħwa, tħallux il-mewt ta' missirijietkom toqtollilkom. Tħallux kif mietet in-nanna tmutu intom. Għax jista' jkun il-nanna jew il-bużnanna ma kellix l-arfin tiegħek. Il-mulej fil-ħnina tiegħu qed jallimna kif insiru friefet minn caterpillars f'din is-sena l-ġdida. Irridna narfu u niftakru li anka meta nsiru friefet il-caterpillar li aħna konna fih, għax konna għadna ma nafux l-arfin tal-kelma talla, dejjem ħajibqa' ġor farfett. Qed tifhmuni? Mela ejjew insiru verament friefet billi nitalmu kif għandna nimxu b'mod differenti. U bħala konklużjoni, għax ma tantx fadal li ħin hawnhekk, se ngħaddilkom daqsxejn ta' skritturi fuq xiex minnhom aħna noqogħdu biex niftakru kif għandna nimxu fil-kelma talla bil-kliem. L-aħħar punt qabel ma niġu għal dawn l-iskritturi u nagħlaq bihom. U għarrit ngħidilkom xi ħaġa fuq il-wari, meta ninkwetaw. Kontu tafu l-aħwa li ħafna drabi l-ikbar wieħed mill-ikbar dnub fil-ħajja mhuwiex l-alkoħol, mhuwiex is-sigaretti, mhux is-sess, jew ħaġa oħra, imma huwa li tinkwieta. Kontu tafu. Għalhekk fil-Filippin jgħidilna fil-kelma 4:6, okay? Biex ma ninkwetaw fuq xejn. Għaliex ħan qed ngħidilkom fuq din l-inkwiet issa. Għax il-Malti mhux l-ewwel darba smajni jgħid l-inkwiet joqtlok. Aw ħafna iżjed nies l-aħwa mietu letteralment difnuhom minħabba li huma nkwetaw fil-ħajja tagħhom milli minħabba xidnu ieħor. Issa jekk l-inkwiet joqtlok u l-kelma talla tgħidlek ħanaqraħilkom eżatt minn Filippin 4:6. Tablu raskom f'xejn u fit-talb tagħkom kollu itolbu dak li tkunu tridu bżonn u inżukħarla l-Alla fuqu. Jekk il-kelma talla tgħidilna biex ma ninkwetaw fuq xejn. Kif ħanibqgħu kif konna fl-antik? Għax professur qalli hekk, għax it-tifla tagħmel hekk, għax kieku taf kemm jien inkwetat, għax kieku taf. Dawn huma hekk jieħu pjaċir, dawn huma dnubiet li l-għadu jibda jieħu pjaċir fihom għax jaf li ma tistax tesperjenza l-ferħ tal-mulej. Mentri jekk inti tajt fil-ħajja tiegħi le min issa ninkwieta fuq dik is-sitwazzjoni. Għax x'inhi l-ħaġa li jista' jiġri l-mewt? Issa jekk il-kelma talla tgħidilna fil-mewt u fil-ħajja jiena xolta. Kif rajna qabel, anzi aħjar fil-mewt għax ikolli il-glorja tal-ferħ talla milli f'din dinja. X'għandix ninkwieta? Dan punt ma rridx li inħallih barra mill-punti kollha li għax ktibt ħafna punti. Għax naħseb huwa wieħed mid-dnubiet l-aktar komuni tagħna Maltin. Qed ngħid sew, ninkwetaw biskop tajjeb u mingħajrina qed nagħmlu xi ħaġa bravi għax aħna nħobbu l-ħadd ieħor mentri tmur direttament kontra l-kelma talla u tippliżja l dan. Ejja morru għall-aħħar confessions, l-aħħar skritturi. Fuq xiex ħanżommu l-aħwa. Illum tkellimna l-aktar fuq is-soluzzjonijiet tal-ferħ tagħna. Aħna maħniex bħad-dinja. Il-ferħ tagħna mhux is-sandwiches u l-parties u kemm se nġibu logs, all right? Imma il-ferħ tagħna jiġi verament mis-siġra l-oħra li Sidna Ġesu Kristu issallab fuqha biex aħna jkollna il-ferħ veru u biex aħna jkollna salvazzjoni. U għen grantfaw ma dawn l-iskritturi biex nibqgħu niftakru fihom għal-ferħ tagħna. Li riflettu fuq il-kliem tagħna li kienet il-maġġoranza tal-kelma li kellin għalikom illum. Proverbji 18:21 jgħidilna: Fis-seta tal-insin hija l-mewt u l-ħajja. Min jinqeda bih tajjeb jiekol minn frottu. Proverbju ieħor 21:23 jgħidilna smawha l-aħwa. Min irażżan fommu u l-sienu iħares mill-lawċ lilu nnifsu. Bl-Ingliż tajt prevention is better than cure.
U hawnhekk il-kelma tal-qed tgħidilna x'in il-prevenzjoni titrażżan fommu kull sienek, mela rridu nitalmu bħal meta tfal iż-żar imorru l-iskola biex jitalmu l-edukazzjoni. Naf li mhix faċli għalihom jitalmu l-mezz, jitalmu l-English u jitalmu jaqraw. Immekk ukoll mhux faċli għalina. Nitalmu eżatt xtajt il-kelma tal-law nobdu għax dan huwa proċess jiġi biż-żmien. L-iskola għandhom sa 16 sena. Jiġifieri mhix xi ħaġa awtomatika, però jekk għandna l-ispirtu tal-la fina jallimna xtajt l-iskrittura fejn f'Mattew 12 pereżempju 37 tgħidlek hekk. Għax minn kliemek tkun iġġustifikat u minn kliemek tkun ikkundannat. Fil-Lut 4 u biex ma nsemmix ukoll Mark 11:23, meta jgħidilna tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid il-din muntanja dina fuqha, intrefa' u nxteħet il-baħar bla ma toqgħod titħassef qalbek u temmen dak li qed tajt ikun hekk. Mela jekk inti dak li tajt temnu bil-fidi hekk se jkun. Nixtieq nikkwota Lut 4 vers 14 li jgħidlek hekk. Ħanżommu sħaħ fil-fidi tagħna u ma nitqarqux. Dan huwa l-awgurju tiegħi għalikom. Għax bifrot kliemu l-bniedem jiġba l-bniedem u bi kliem fommu jaqlax liekol, imma bis-sena tal-sin għal darb'oħra jgħidlek hemm il-mewt u hemm il-ħajja. Dan huwa Proverbju 18:21. Mela l-kliem tagħna x'jagħmlu? Jeffettwaw kif inħossuna. Jeffettwaw maħniex imdejqa jew ferħanin. Il-kliem tagħna jagħtuna identità. Il-klim tagħna jagħtuna ċerta kontroll ukoll ta' boundaries u l-klim tagħna jirriflettu kemm aħna għandna veru fiduċja fil-mulej jew Kristjani ta' parsi u kemm aħna kapaċi nobdu verament il-mulej. Ħanikkonkludi veru għax naf li sarinna l-ħin, però bdejt tard ukoll pastor, illi l-mulej iħobbna ħafna. U iva veru, tant iħobbna li jixtieq jagħtina dan ir-rigal għas-sena 2000 li ġejjin u 19. U qed jgħidilnek l-aħwa, jien inħobbkom. Tant inħobbkom li għamilt kollox għalikom. Ma stajtx nagħmel iżjed, tajtkom l-aħjar. Missa rridkom li titalmu. Irridkom li titalmu bħal dawk it-tfal iż-żgħar li qed jittalmu il-bażi biex intom tkunu preparati għax-xogħol bħalma tfal jippreparaw ruhom għax-xogħol meta jikbru. Ħaddiema huma ftit jgħid il-mulej, di mhix xi ħaġa li qiegħda fin-noti, imma l-ħsad huwa ħafna. U l-mulej iridna li nitalmu kif il-kelma talla tmexxina fl-ispirtu tiegħu, li nitalmuha kważi bl-amment, ħalli meta nresqu lin-nies lejn il-mulej ma ngħidulhomx l-opinjoni tagħna, ma ngħidulhom il-kelma tiegħu. U l-iktar ħaġa importanti mhux biss ngħidu ilhom, imma l-iktar ħaġa importanti huwa li nemnuha, l-iktar ħaġa importanti huwa li naġixxu biha bl-emil tagħna u l-iktar ħaġa importanti huwa li nuruh lill-mulej tagħna li aħna nħobbuh billi mhux biss nemnu fih, imma li nikmandaw lill-anġli tiegħu li jubatinna biex jagħmlu xogħolhom għax ara kważi raqdet minn dak il-ħin u hekk ikunu vera l-anġli veru meta ma nagħtuhomx ix-xogħol. Tħallux il-dan ikun alert u mqajjem iżjed mill-anġlu tagħna, ħadmu lil min għandkom tħadmu u tkunu kuntenti intom u jkun kuntent Alla iżjed magħna. U fl-aħħar se nagħmlu ġest ta' fidi l-aħwa, tilkom il-luħet differenti miex il-predika ta' soltu. Il-ġest li ħanamel ta' fidi hija din. Se umu bil-wifqa. Għaliex nixtieqkom li tkunu turuh il-mulej, mhux biss thank you, kif għadnilu fil-bidu. Nuruh għal-fejt ngħidulu thank you. Nuruh li aħna grati, verament. Għall-iktar ħaġa importanti li hu tagħna għaxi fija hemm verament il-ferħ. Fil-Lut 3 vers 6 tajtkom oħra kwotazzjoni, llum verament tajtkom ħafna raħam, jgħidilnek. Dan l-ispirtu u xerred bil-kotra fuqna Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna, biex is-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru werrieta tal-ħajja ta' dejjem. U għalhekk l-ikbar ferħ li għandna l-fejn iċċelebraw f'din is-sena l-ġdida hija li jutana il-ħajja ta' dejjem. U hija nkantawlu flimkien. U nixtieq nisfrunu flimkien ukoll. Nixtieq nagħmel ġest sabiħ ta' ferħa l-mulej. Il-mulej jgħidilna li jħossu kuntent u onorat mhux biss bid-daqq
Imma wkoll bisfin, il-mulej kien jisfen. U li nixtieq ma jimpurtax li rajin. Ibaxxina naqra d-dawl. U nagħmlu diska oħra illi ngħidulu l-mulej li inti Alla, inti m'għandek bżonn xejn. Aħna nħobbuk u aħna napprezzawk. Għax inti kollox għalina. U jekk hawn xi ħadd li huwa ġdid, jekk joġobkom bil-qalb kollha jista' jiġi ħdejna biex aħna nitolbu miegħu ħalli jaċċetta l-mulej bħala s-salvatur tiegħu. Imma għal min ilu xi ftit fil-mulej u jixtieq tokka mingħand il-mulej, jixtieq li l-mulej jmissu bl-ispirtu tiegħu biex jimxi verament fl-ispirtu u mhux jimxi fit-triq tiegħu minn għalih li huwa Kristjan, you're welcome li tiġi. Jekk għandek bżonn fejqan, il-mulej irid itihulek. Jekk għandek bżonn xi grazzja speċjali, il-mulej irid itihilek. Għax il-mulej huwa għalik. Sa vera, tressaqulli daqsxejn. Il-mulej huwa għalik u mhux kontrik. U li ħanamlu huwa li waqt din id-diska, kull ma ħanisfnu huwa from side to side. Ħanibdew l-ewwel tiktokka ta' din il-mużika once li titfunna d-dawl, hekk bdejna llum mhux hekk nitfu d-dawl u nixalu d-dawl. Hija diska romantika li tixraqlu l-mulej għax wara kemm ħabna u aħna d-dmirtana li nħobbuh lura. Mhux dik please. Mhux dik please. Mhux dik li għatlek li għandha l-iskrittura fuqha. Li jurejtek iċ-ċelesti please. For you are God alone. Kull mem kliem fuqha please. Mhux il-bniedem ikanta diki. Proset. U grazzi ma naħodkomx for granted. Tistgħu titbaxxu d-dawl please, titfu d-dawl. Tistgħu tismu tħali jekk tridu. Immorru minn side to side. Minn side to side. Jekk tridu taqbdu jdej f'ċurxin tistgħu tagħmlu hekk ukoll bħalissa u tfu d-dawl please totali. Ħanaduraw il-mulej f'din l-aħħar tas-sena u nirringrazzjaw tal-sena ġdida li se tiġi fuqna. Ollilu ftit please. Inkantawilu. Min żmien għal żmien. Inti dejjem l-istess, mulej. Amen. You are God all by yourself. M'għandek bżonn ħadd, mulej. For who you are, al-minint. We bless your name. For who you are, I worship you. Amen. You are God all by yourself. For who you are, I bless your name. For who you are, I worship you. You are God all by yourself. Grazzi mulej tal-li inti kont mana dejjem f'din is-sena u qabel mulej. Nirringrazzjaw ta' din il-kelma sabiħa li għadek tal-limna l-lum mulej. Nirringrazzjaw ta' dak li ħatamel f'din is-sena ġdida fil-ħajja tagħna u li inti dejjem magħna mulej. Mighty God, I bless your name. Holy One, I worship you. You are God all by yourself. Nallu jdejna. Age to age, you're still the same. All creation, shout your name. Mandek bżon ħadd mulej. You're God by yourself. You are God by yourself, mulej. For who you are, I bless your name. For who you are, I
worship you. You are God by yourself, Lord Jesus. For who you are, I bless your name. For who you are, I worship you. You are God by yourself. You are God all by yourself. Self-existence. For who you are, the client, I bless your name. For who you are, I worship you. You are God, Lord Jesus, by yourself, Lord. You are God all by yourself. Nadurawk mulej Ġesu, najmuk mulej. Sippara la xakkara la sura la xa. Arġab dija mill-bidu. Laħwa, il-pasta jek jista jiġi hawnhekk biex jgħini, jekk hawn xi ħadd li jixtieq tokka, you're very welcome li tiġu. Ħalli il-mulej miskom għal din is-sena ġdida u nirringrazzjah minn qalbna ta' dak li jagħmel illejla u jibqa' jagħmel dejjem fil-ħajja tagħna li qiegħed magħna. Sura la xa min jaf jitkellem bil-lingwi, jitkellem bil-lingwi. Suppara la xajjara la suta la xajjara la suta la xipekara la su. Sukkara la xira la siri. Issa tafuha. Sikara la xajjara la sura la xi. Suppara la xajjara la sura la xi. Aħdem int mulej Ġesu fina. Aħdem int fostna mulej Ġesu. Inti tara l-qlub tan-nies mulej Ġesu. Missom int mulej bit-tokka tal-Ispirtu tiegħek, Lord Jesus. Kaf x'għandhom bżonn mulej Ġesu. Tihom il-kuraġġ mulej Ġesu. Li jissuperaw il-biżat, Lord Jesus. Li jissuperaw kull sitwazzjoni li taqqalhom fil-ħajja tagħhom, Lord Jesus. Grazzi mulej tal-fejqan mulej. Grazzi Ġesu tal-wediet mulej. Grazzi mulej m'hemm xejn possibbli għalik. Grazzi mulej Ġesu ta' dan ħuna li inti tant ħobb. Għal dak li int mulej Ġesu. Jina mbirkek mulej Ġesu, għax int mbirek Lord Jesus. Għal dak li int mulej Ġesu. I worship you. Grazzi mulej. Thank you Jesus ta' dil-kopja prezzjuża mulej Ġesu. Proteġihom int Lord Jesus. Kura l-assata, l-xakja, l-assuta, l-xajjara, l-assu. For who you are. Missom int mulej Ġesu. Bl-Ispirtu tiegħek mulej Ġesu. Tihom l-erf mulej. Tihom l-erf tal-Ispirtu tal-Alla mulej. Sukkara l-xajjara l-assu. Kura l-sajjara l-xapa kara l-assata l-xakara l-assuta l-xira l-assi. Erf mulej Ġesu. Iktar erf tal-Ispirtu Santu mulej Ġesu. Grazzi tas-saħħa mulej Ġesu. Grazzi tal-li inti l-konsolazzjoni tagħha mulej Ġesu. Grazzi tal-li noħt. Suppara l-xiki għal-su. Holy One. Għajnuna fuq xol mulej Ġesu. Healing Lord Jesus in these eyes mulej Ġesu. Grazzi mulej Ġesu tal-li inti għadek l-istess il-biraħu l-luminada. Għadek tiftaħ lajnejn il-omja mulej Ġesu. Kull kondizjoni, komplikazzjoni titlaq issa stess fisem Ġesu Kristu minn di lajnejn. Grazzi mulej Ġesu tal-li saqajja jan fejqa. Totali. Grazzi mulej, dak li bdejt inti, tkomplih mulej Ġesu. Thank you Jesus for this sister, that she's a mighty soldier for you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, that she acknowledges other people for your glory. Thank you, Lord Jesus, that she welcomes other people in her house for your glory. Strengthen her, Lord Jesus. Teach her by your Spirit, Lord. Her and her family, Lord Jesus. For who you are, I worship you. It was a pleasure. Grazie Gesù. Iftaħ.
iftaħ f'isem Ġesu Kristu. Iftaħ dawn il-widnej issa stess f'isem Ġesu Kristu mulej. Li tnej jistgħu jisimgħu għax inti għadek tiftaħ widnejn it-torox mulej Ġesu. Grazzi mulej. Sukkar għal xajjar għal sukkar. Għal dak li int. Ġesu. You are God all by yourself. Ġesu. Nadurawk mulej Ġesu. Nħobbuk mulej Ġesu. Thank you Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Nawguralkom minn qalbi is-sena 2019 mill-Lisba fil-ferħ tal-Mulej. Ir-rigal tiegħi għalikom ħaġa żgħira li stajt nagħmel imma naħseb Lisba ħaġa li l-Mulej stajt noġbu fiha u xekk għalikom. Nawguralkom mill qalbi l-ferħ. Amen. Alleluja.